L-Aġenzija Support iffirmat ftehim soċjali mal-Għaqda Volontarja Embrace Diversity b'investiment ta' kważi 630,000 euro. Permezz ta' dan il-ftehim għat 3 snin li ġejjin, l-Għaqda Volontarja se tipprovdi 2 programmi ta' matul il-jum permezz ta' nies imħarġa u kompetenti fil-qasam. Permezz ta' dawn il-programmi it-tfal u żgħażagħ b'diżabilità se nagħtaw taħriġ dwar il-komunikazzjoni u dwar kif jistgħu jgħixu ħajja aktar indipendenti. Dan il-programm jista' jilqa' sa massimu ta' 50 persuna mill-età ta' twelid sa 25 sena. Preżenti għall-iffirmar ta' dan il-ftehim kien hemm il-Ministru responsabbli mill-Inklużjoni, Giulia Farrugia Portelli, li kkummentat li l-ftehim huwa imsawwar fuq dritt li kull persuna għandha dritt li tgħix ħajja dinjituża u indipendenti. Rridu naraw li ġenituri ta' tfal u żgħażagħ b'diżabilità ma jkollhomx burnout ma jkollhom l-opportunità illi uliedhom jieħdu dak it-taħriġ meħtieġ li jwassalhom għal ħajja indipendenti fil-komunità. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Support Oliver Scicluna għal kif dan il-ftehim huwa ħolqa fil-katina ta' servizzi aċċessibbli għal tfal u żgħażagħ b'diżabilità. Huwa servizz uniku, huwa servizz speċjalizzat u nħares il-qudiem li l-Aġenzija u l-professjonisti tagħha jaħdmu jitfit ma' l-NGO Embrace Diversity fil-waqt li wkoll inħares il-qudiem li nkomplu naħdmu ma' qdiet volontarji oħra. Il-fundatriċi tal-Għaqda Volontarja Embrace Diversity, Claudette Kurmi, irrimarkat li din il-ħolma li ħadmet fuq għal-għaqda qed issir realtà. Dan il-ftehim se nkunu aktar komdi biex inkomplu ngħinu familji li diġà jirċievu servizzi minn Embrace Diversity. Kif ukoll inkunu nistgħu ngħinu familji oħra li għandhom tfal u żgħażagħ b'diżabilità biex jgħixu ħajja aktar dinjituża u ntejbu s-servizzi tad-diżabilità.